Wara waqfa ta' diversi xhur kawża tal-pandemija, mijiet ta' attivisti attendew għall-ewwel attività soċjali forma ta' coffee morning organizzata mill-Partit Nazzjonalista. Fost dawk preżenti, l-atmosfera kienet waħda ta' sodisfazzjon e kif sabu l-okkażjoni ideali biex jerġgħu jiltaqgħu flimkien f'ambjent rilassanti. Għal din l-attività attenda fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ringrazzja lil dawk preżenti għal-lealtà tagħhom lejn il-partit. Waqt li kienet idur man-nies, Bernard Grech semma l-apprezzament li għandu jkollna lejn il-ħajja u l-valuri sbieħ li jsawruha. Fil-fatt u faħħar kif kienu eluf dawk li esprimew solidarjetà mal-ħaddiem barrani li tħalla ferut fuq bankina. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li l-poplu ingħaqad u ma qadx ħares lejn in-nazzjonalità jew il-kulur tal-ġilda iżda għen lil minhu fil-bżonn. Dawk preżenti kienu indirizzati wkoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li qal li dawk preżenti huma fost dawk li dejjem kienu hemm għall-partit u li lesti jibqgħu jaħdmu għax jemmnu fil-viżjoni tal-partit. Michael Piccinino tenna l-awgurju għal fejqan ta' malajr lil viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo li fl-aħħar snin kien responsabbli minn attivitajiet bħal din. Spjega li għalkemm jinsab rikoverat fl-isptar u tal-għajnuna li seta biex għal darb'oħra din l-attività seta tkun suċċess.